il-valur tas-silenzju. Father Mark, xi tgħidilna fuq is-silenzju u s-sbuħija tiegħu? Ekku, jiena ngħix dar frati Jakoba u hawnhekk għandna ħafna skit u ħafna silenzju. Nista' napprezzah ħafna. Ma niblu ma' xejn onestament għaliex jagħtini ħafna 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 paċi. Jiena Lux ta' spiss nitkellem ma' speċjalment ma' żgħażagħ, ma' persuni, ma' speċjalment żgħażagħ, illi ikunu qegħdin jagħmlu ċertu domandi f'ħajjithom u jisu jiġu għandek biex inti tagħtihom ċertu risposti. Tajjeb, jiena ma nħobbx nagħti risposti għaliex il-gwida nofrija nakkumpanja bil-qalb kollha u nieħu pjaċir nagħmel il-vjaġġ ma' dak li jkun, eċetera. Nagħti l-appoġġ kollu, s-support li jkun hemm bżonn. Imma jiena nemmen fundamentalment illi t-tweġibiet għar-risposti għall-domandi li aħna nagħmlu, li l-ħajja tpoġġina quddiemna, jkunu ġo fik. Diġà, inti tkun taf. Il-qalb tagħna titkellem, Luke, jiena nemmen ħafna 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 f'din il-vuċi. Il-vuċi tal-kuxjenza. Ikun sejħel il-kuxjenza, sejħel il-ritrit, jien ħobt nsejħel il-qalb, għax il-kuxjenza ħafna drabi għandha konnotazzjonijiet ta' ajma ħej, il-kuxjenza ħadd nigżek iktar isu minn lat negattiv. Mentri fil-verità hija vuċi li tagħti direzzjoni. So. Li tagħti gwida huwa dawl li hemm ġo fina. Ekku. Illi dawwal appuntu d-dlamijiet, San Franġisk għandu talba sabiħa, dawwal d-dlamijiet ta' qalbi jgħidlu lill-Alla. Dawwa li d-dlamijiet ta' qalbi, ġifieri din hija realtà li ngħixuha l-kol kemm aħna. Dawn il-momenti fejn ikollna bżonn xi ħadd li jurina triq. Is-skiet il-valur tiegħu u illi jitfilek l-istorbju kollu, warrablek l-istorbju kollu l-ġen, għax jista' jkun ma jkunx storbju tal-widna, imma jkun attività żejda. Per eżempju, li sfortunatament il-ħajja tagħna llum tifgħana biha din l-attività. Jisu rridu bil-fors inkunu impenjati, eżatt. Maħniex qed insiru llum jisu l-ħajja tagħna, id-dinja tagħna qed tipproduċi nies li mhumiex kapaċi joqogħdu ma jagħmlu xejn. Ħossuhom kif aniżi. Aniżi, skomdi. Eżatt. Sempliċement għaliex irridu bil-fors nalienaw lilna nfusna b'attività. Illi forsi fija nnifisha mhix ħażina. Imma l-fatt li qed tieħu dan il-post prezzjuż u jiena sensi jaħlu spazju sagru fil-ħajja tagħna, dan is-skiet, tajjeb, allura hemmhekk kif qed tiġi ħażina dik, dik tista' tiġi żejda. Tista' tkun qed tagħmel iktar se tkun għall-argument mort il-Knisja għall-funzjoni. Għax jekk dik ħadet post dak il-moment fejn inti qiegħed malla waħdek. Tajjeb, se nitkellmu fuq it-talb aktar quddiem. Allura dik saret ħażina. Qed taf kif? Issa din il-vuċi li mija xejnħli fil-vuċi tagħha kif diġa qed Luke. Ma tistax lilna tkellimna jekk hemm il-darba aħna m'aħniex lesti li nisimgħuha. U din hija il-vuċi li tagħtina direzzjoni għal pass li jmiss. U aħna rridu nitalmu għax din hija arti li titallima, nisimgħuha din il-vuċi. Issa tgħidli kif titallem, il ħaġa li tittamel hi li taqtal ħafna ġen żejjed li hemm f'ħajtek. U hawnhekk nagħmel appell lit-telespettaturi tagħna ġifieri. Timlewhomx ħajjitkom. U xi ħaġa li ħan ngħid lill-ġenituri li dawk li huma responsabbli mill-formazzjoni taż-żgħar. Timlewhomx ħajjithom. Ħalluhom jesperimentaw il-momenti dawn l-ispazji żbieħ jieqed insejħilhom sagri fejn anke jekk fajnejn hemm u qed jipproduċu xejn, però dak il-ħin qed ikabru r-ruħ tagħhom, l-ispirtu tagħhom. Ħallulhom dak l-ispazju. Jiena naħseb li din hija xi ħaġa fundamentali. Hija naqbel miegħek li huwa vera sagru. Ekku, vera sabiħ il-ponti li samtu għana. Grazie, Father Mark.